Kien il-5 ta' Diċembru tal-1970, eżatt 50 sena ilu. Malta u l-Komunità Ekonomika Ewropea iffirmaw ftehim storiku li stabbilixxa assoċjazzjoni bejn Malta u dik li kellha ssir l-Unjoni Ewropea. Dan il-ftehim iffirmat mill-Prim Ministru George Borchelever kellu fi żmien 10 snin iwassal għal għaqda doganali sħiħa bejn Malta u l-Komunità Ewropea. Xi ħaġa li ma ġratx għaliex fil-frattemp tela Domintov fil-gvern u l-proċess twaqqaf. L-anniversarju ta' dan il-ftehim huwa sinifikanti immens għaliex ifakkar kif il-Partit Nazzjonalista minn dejjem kellu viżjoni fit-tura l-pajjiżna. Din l-assoċjazzjoni mal-Ewropa fetħet kapitlu ġdid fl-istorja ekonomika u politika ta' Malta, snin li matulhom ir-rabtiet li nbnew fuq ideali żviluppaw fis-sħubija ta' kooperazzjoni attiva u assistenza reċiproka. B'George Borchelever jittama li biżmien dan il-ftehim eventwalment jiżviluppa f'parteċipazzjoni aktar sħiħa f'Ewropa Unita. Kellhom jgħaddu aktar minn 30 sena biex din il-viżjoni tissarraf fi sħubija fl-Unjoni Ewropea, sħubija li konna ksibna bħala pajjiż fl-2004 taħt it-tmexxija tal-Prim Ministru Edi Fenekadami. B'hekk il-ġurnata tal-5 ta' Diċembru 1970 tista' titqis bħala l-ewwel pass li wassal għal dak li sawwarna llum bħala nazzjon. Dik il-viżjoni ta' George Borchelever 50 sen ilu wittiet it-triq biex Malta issib posta fid-dar naturali tagħha parti mill-Unjoni Ewropea, bil-benefiċċji kbar li dan il-pass ġab miegħu. Mhux biss fondi iżda anke għajnuniet diretti oħra, inkluż fil-qasam soċjali u mill-aspett mediku, kif qed naraw bħalissa fl-eqqel tal-pandemija, meta l-Kummissjoni Ewropea kienet katalista biex pajjiżna mal-ewwel se jkun qed jikseb tilqima għal COVID, apparti li Malta gawdiet ukoll minn pakkett finanzjarju ta' miljuni biex jinżammu l-impjiegi. Dan kollu grazzi għall-ideali li tul is-snin ħadmu fuqu gvernijiet nazzjonalisti.